22 ħajja l-intilfet u 320 l-indarbu fl-attak terroristiku ta' 22 ta' Marzu ta' senilu fil-belt ta' Brussell kienet infakra b'monument fl-ewwel anniversarju ta' dan il-jum imdemmi. Il-belt Belġjana fakret dan l-anniversarju b'ċerimonja li bdiet mill-ajruport ta' Zaventem, il-lok fejn seħ l-ewwel attakk fejn inżammet minuta silenzju fis-sala ta' tluq, eżatt fil-ħin meta splodiet l-ewwel bomba suwiċida. Mijiet ta' vittmi, familjari tagħhom u nies oħra nġabru għal din il-kommemorazzjoni. Fosthom l-unika vittma Malti, Lorenzo Vella, li dakinhar inserta l-ajruport ma' martu li kellha 20 ġimgħa tqala u li kellha tkaxkru mit-tifrik. Mawa News Vella stqari li l-ħajja nbidlet ta' taħt fuq għaliex minkejja li l-ġrieħi fiżiċi fiqu malajr id-tbatija tal-effetti psikoloġiċi fuq il-vittmi jew dawk li esperjenzaw attakk terroristiku idummu ħafna iktar. Illum nista' ngħid li ili nikkumbatti ma' kemm jiena u kemm il-mara ilna nikkumbattu psikoloġikament mal-effetti li dan iħalli. In-nies jarawk minn barra bħala bniedem normali u ġib ruħek ta' bniedem normali fil-pubbliku, però minn ġewwa il-flashes, il-biża' kostanti li jkollok meta inti tkun qiegħed miexi fil-pubbliku u l-istress u l-ansjetà relatata ma' dawn l-attakki il-ħin kollu jibqgħu peace fuq ħajtek li tittissilthom pjuttost waħdek. Armana li ċertu ħsejjes irwejja ħudwal iqanqlu lura l-esperjenza kera. Wara l-attentati ta' 22 ta' Marzu naħseb illi mhux biss inħoss li Brussell inbidlet imma naħseb illi l-perspettiva tiegħi lejn il-ħajja u lejn kif inġib ruħi f'postijiet pubbliċi naħseb inbidlet għal kollox. Meta nersqu l-ajruport jiena u l-mara mhux biss inħossuna imwerrin tal-avvenimenti li jistgħu jiġru dakinhar, però jkollna bżonn ukoll assistenza psikoloġika tul il-traġett tagħna kollu fl-ajruport. Il-vittmi ma jistgħux jintesew għaliex id-tbatija tagħhom tkompli għalina Lorenzo Vella, għalhekk dan l-anniversarju għandu jservi biex tinħoloq iktar kuxjenza dwar ir-riperkussjonijiet fuq il-vittmi tat-attakki terroristiċi.